l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech iddeskriva rapporti li l-Partit Nazzjonalista mhux isib awdituri biex jiffirmawlu l-kontijiet finanzjarji tiegħu bħala ereżijiet kbar. Grech għal dan barra l-Parlament waqt li kienet iwieġeb mistoqsijiet minn dan l-istazzjon dwar il-fatt li kemm ilu kapu kważi 4 snin, il-Partit Nazzjonalista baqa' ma ppubblika l-ebda wieħed mill-kontijiet finanzjarji awditjati u rapporti ta' donazzjonijiet kif obbligat bil-liġi. Dan anke minkejja 5 ittri ta' twissija li l-Partit Nazzjonalista rċieva mingħand il-Kummissjoni Elettorali li lila hu obbligat biex jissottometti tali rapporti e kif anke l-gazzetti fit tmiem il-ġimgħa notaw li l-Partit Nazzjonalista mhux isib awdituri biex jiffirmawlu l-kontijiet minħabba t-taħwit li jinvolvu, One News staqsa lill-kap propju dwar dan. Ralla mhux jiffirmawhomlok l-awdituri. qed tgħid ereżijiet kbar. Grech iddeskriva dawn ir-rapporti bħala ereżijiet kbar minkejja l-fatt li kienu stess li ammetta li mhux isib awdituri f'dan ir-rigward waqt intervista li saritlu s-sibt. Ikun hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi jkunu ħmerija ta' ġifieri li inti jkollok bżonn awditur u ma ssibx awditur mill-ewwel, pereżempju. U allura inti ċerti commitments ma tagħmelhomx fil-ħin. Brabta ma' dan nhar il-ħadd l-editur tal-Gazzetta t-Torċa staqsa x'saltna ta' dritti MNB għall-Partit Nazzjonalista. Dan minn barra li rremarka li bid-dikjarazzjonijiet tal-kap innifsu s-sibt qed jikbru l-mistoqsijiet fuq il-vera raġuni għax mhux isib awdituri li lesti jaħdmu fit-taħwida manja li hemm fil-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt komplejna nistaqsu lill-kap dwar dan, ma dan kollu bqajna mingħajr risposta. Tgħid ereżijiet kbar u diġà wieġibtek. Mela għaliex ma tippubblikahomx? Insellimlek.